Fil-budget tħabbar li l-Gvern se jkun qed ikompli jaħdem għall-istabilità fil-prezz tal-fjuwil u tal-gass. Fil-fatt il-prezz tal-gass se jibqa' stabbli sa April li ġej. Iċ-ċilindru ta' 12 kilo li huwa l-iktar wieħed illi jintuża se jibqa' jinbih bi 18 euro. Dan ifisser li l-prezz se jkun baqa' stabbli għal 7 xhur u se jkun ferm orħos mill-aħħar prezzijiet taħt il-Gvern Nazzjonalista li kienu jlaħqu il-21 euro. Mill-ewwel ta' Jannar tas-sena d-dieħla, id-dazju fuq il-petrol bla ċomp se jiżdied b'2 ċenteżmi kull litru. Dak fuq id-diesel se jiżdied b'1 kull litru. Minkejja li se jiżdied id-dazju, il-prezz tal-petrol u id-diesel xorta se jorħos u dan għax il-Gvern innegozja prezzijiet aħjar. Fi kliem il-Ministru tal-Finanzi dan jirrifletti l-għaqal kif jiżdied id-dħul u jorħsu l-prezzijiet. B'dawn il-bidliet mill-ewwel ta' Jannar, il-prezz tal-petrol se jorħos b'2 ċenteżmi minn kif inhu llum għal euro u 42 ċenteżmu. Dak ta' diesel se jorħos b'ċenteżmu għal euro u 35 ċenteżmu kull litru. Dan il-prezz se jkun stabbli sa Marzu illi ġej. B'din il-politika fl-aħħar xhur, il-prezz tal-fjuwil kien irħas minn medja Ewropea. Miżuri fiskali oħra jinkludu żieda marġinali fit-taxxa annwali tal-karozzi li teskludi karozzi li niġsu inqas. Ir-rata ta' sisa fuq l-inbit, l-unika alkohol mhux intaxxat sal-lum, se tkun ta' 20 ċenteżmu il-litru. Id-dazju fuq is-sigaretti se jiżdied b'10 ċenteżmi għal kull pakkett ta' 20 sigarett, filwaqt li d-dazju fuq is-sigaretti l-aktar irħas se jiżdied bi 15 ċenteżmu. It-taxxa fuq is-sigarri se tiżdied b'6% u fuq it-tabak tal-brim se tiżdied b'12%. Id-dazju fuq is-servizzi ta' telefonija ċellulari se jiżdied b'1%. Id-dazju fuq is-siment se jiżdied b'8 euro għal kull tunnellata.